Il-Kummissjoni Djoċeżana Ġustizzja u Paċi tal-Knisja f'Malta laqat l-iskema tal-equity sharing u r-riforma li qed issir fil-qasam tal-kirjiet. F'dokument ippubblikat mill-Kurja bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika dwar il-baġit tas-sena d-dieħla, il-Knisja resqet numru ta' proposti maqsumin fi 3 gruppi li jirriflettu l-miri għall-iżvilupp sostenibbli tal-Ġnus Magħquda sal-2030. Fil-qasam tal-kirjiet, il-Kummissjoni rrakkomandat biex il-Gvern jikkonsidra soluzzjonijiet bħall-introduzzjoni ta' garanziji li jista' jagħti il-Gvern fuq self fuq proprjetà jew tnaqqis fl-interessi fuq is-self fuq il-proprjetà meta tinħadem it-taxxa fuq id-dħul. Il-Kummissjoni laqgħet ukoll ir-riforma fil-qasam edukattiv biex ħadd ma jibqa' lura. Semmit fost l-oħrajn il-proġett My Journey imniedi fl-aħħar snin u proponit biex dan il-proġett jiġi estis għal żgħażagħ akbar fi żmien u li sfortunatament ħarġu mis-sistema edukattiva qabel iż-żmien. Fil-kuntest tal-mira tal-Ġnus Magħquda dwar xogħol diċenti u tkabbir ekonomiku, il-Kummissjoni kellha kliem ta' tifħir ar-rata ta' tkabbir ekonomiku u l-livell baxx ta' qatt. Sostnit li r-riżultati miksuba qed ikunu saħansitra aħjar milli mistenni. F'dan l-isfond il-Kummissjoni appellat biex il-progress ekonomiku jkun wieħed sostenibbli. Il-Kummissjoni rrikonoxxiet ukoll l-irwol tal-ħaddiema barranin u l-kontribut tagħhom fl-ekonomija Maltija. Hija ħeġġet lill-Gvern sabiex jiżgura li dawn il-ħaddiema jkunu trattati bid-dinjità mistħoqqa. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni qalet li l-frott tal-progress għandu jitgawda minn kulħadd u li ħadd ma għandu jaqa' lura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.